Sister Teresa nsellem lilek li rġajt magħna l-programm ieħor. Sejjer inħejji l-kompost, il-paċi miegħek. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Eżis semmija llum nixtieqek inkompli dak li bdejt id-darba l-oħra. Jekk tiftakru kont qiegħda nagħmel magħkom dak li jissejjaħ Lectio Divina, ġifieri. Naqsam xi ftit il-kelma però bit-tama li dak li qegħdin nirriflettu iwassal għat-talb, iwassal għad-dialogu ma' Ġesu Kristu. Mela mhumiex sempliċi riflessjonijiet ta' esiġeżi li qed nagħmel, imma huma riflessjonijiet li jistgħu jgħinukom ħalli tiftħu dialogu ma' dan Kristu li qallek sejjer inħejjilek post. Mela d-darba l-oħra kont qiegħda naqsam xi ftit il-kelma mill-Vanġelu ta' San Mark, kapitlu 1, versi 14 sa 20. Semmejna żewġ affarijiet importanti. Għedna li Ġesu hawnhekk qed isejjaħ l-ewwel 4 dixxipli. Rajna min hu d-dixxiplu. Għedna li huwa dak li ma jiskantax bit-tradimenti tiegħu, ma jiskantax bit anki joqtol it-tama li hemm ġewwa fih. U għaliex ma joqtolx din it-tama? Għaliex Alla għedna speċi jdaħħal idu fil-qalb mimlija ħniena tiegħu, ħalli minn hemmhekk joħroġ lil Ġesu Kristu. Jiġifieri semmejna li d-dixxiplu huwa dak li ma jiskantax bid-dnub tiegħu, anzi, id-dnub tiegħu jgħinu ħalli joqgħod iktar f'postu, jgħinu ħalli jagħder iktar lill-oħrajn, jgħinu fuq kollox ħalli jiggranfa iktar ma' Ġesu Kristu għax jaf li t-tradimenti u d-dnub mhumiex l-aħħar kelma, imma il-qawmien hija l-aħħar kelma. Semmejna wkoll li meta inti tiskopri din l-imħabba ta' Ġesu Kristu li jxerred demmu għalik allura anke inti tidħol fil-possibilità enormi li tinqasam għall-oħrajn. Huwa possibbli iva tinqasam għall-oħrajn għax meta tara xi ħadd li nqasam għalik, xi ħadd li lilek dejjem ħabbek, xi ħadd li lilek qatt ma rrifjutak, qatt ma kasbrek. Allura, inti titwieled ġewwa fik mingħajr ma inti taf, gratis jiġifieri, iva tikber ġewwa fik il-possibilità li tinqasam inti ukoll u xxerret il-fwieħa ta' Kristu fuq l-oħrajn. U tibda miexja din it-triq tad-dixxipulat, din l-avventura li tgħin lil Kristu, li hija triq biex ngħidlek mhux normali, mhux tas-soltu, ġifieri mhix triq li normalment wieħed jaqbad, anzi jiskarta. Għaliex? Għaliex teżisti d-dinja? Għaliex jeżisti x-xitan? Isimgħu din l-istorja żgħira x'tallimna. Tgħid li kien hemm raħal li kellu 3 toroq, waħda li tagħti għall-belt, l-oħra tagħti għall-baħar u l-oħra la ma kienet tagħti għall-imkien. U kien hemm wieħed ċertu Martin li dejjem kien jistaqsi, imma dik it-triq għalfejn tagħti. U dejjem kien jirċievi l-istess risposta, dik it-triq ma tagħti għall-imkien. Allura għaliex bnewa? Dik ma bnewix, dik minn dejjem kienet hekk. Ma allura ħadd ma jista' jaqbadha, għaliex? Għaliex ħadd qatt ma mar jara fejn twassal. Ma dejjem kienu jgħidulu, imma kemm għandek rasek jibsa, qednilek li dik ma twassal imkien. Imma dan Martin darba li kulħadd kien isejjaħlu jgħidu ta' rasek jibsa xu dejjem kien isaqsi l-istess domanda, qam filgħodu kmieni u qabad din it-triq. Ma kienx triq faċli, għax kien fiha ħafna xew, kellu jgħaddi minn bosk mudlam, billi ma kienx użata anki trabba ħafna ħaxix fuqha, żelaq ħafna drabi. Però fl-aħħar hekk huwa ġie ippremjat għal din il-perseveranza tiegħu. Wasal fit-tarf ta' din it-triq tgħidilna l-istorja u sab palazz sabiħ fejn hemm kien hemm waħda mara sabiħa tistennieh. Daħlitu ġewwa u qaltlu, Martin, tal-li inti jemmint ħu dak li trid, ara, hawn dawn it-teżori, hawn dawn id-djamanti, deb, fidda, ekku, ħu dak li trid. Anzi jien ħantik karretta ħatkun tista' ġor lura dak li trid. Tistgħu timmaġinaw dan kemm feraħ u wabba l-karretta. U meta mar lura n-nies tar-raħal kulħadd baqa' skantat għax ħasbu li kien miet. Imma hu beda jirrakkonta l-avventura tiegħu għal mid-darba u seta' anki jaqsam mal-oħrajn dak il-ġawwar. U kien hemm ħafna nies li mbagħad bdew jaqbdu dik it-triq, bdew jaqbdu l-karretta jmorru f'dik it-triq li minn għalihom ma kienet wassal għal imkien ħalli anki huma jiskopru dan it-teżor. Ekku,
Anki aħna semmija irridu naqbdu triq biex ngħidlek li ħafna jibżaw jgħaddu minna. Għax kull wieħed minna jeħtieġ jagħmel din l-avventura li jagħmel Martin li hija sabiħa ferm. L-avventura tagħna xi kwalità ta' avventura hi? L-avventura ma' Ġesu, avventura li hija differenti għal kull wieħed u waħda minna. Aħna nafu però li għalkemm it-triq li twassal għand Ġesu jibsa, imma nafu li din se twassalna x'imkien, anki jekk jiġu momenti fejn iddubitaw. Anki meta jiġu momenti fejn tant l-affarijiet isiru tqal, fejn iddubitaw jekk hux se jirnexxielna naslu sa tmiem, u jekk din it-triq hix tassew li se twassal x'imkien, jew jekk hix sempliċement ġentana, jew hux preżunzjoni tagħna li qbadna din it-triq. Naħseb xi ftit jew wisq semmija din hija sejħa għad-dixxipulat. Din hija sejħa li qed jagħmillek Kristu li ma tibżax timxi din it-triq li żgur ġurnata se twaslek għal ferħ kbir. Sejjer inħejjilkom post. Il-post mimli ġa wara lik ġa jeżisti, titilfux. Semmijek u jankomplu nitlu daqxej fil-fond ta' din il-lezzjo divina biex niskopru dan Kristu xi jrid ikompli jgħallimna. Ġesu Kristu għedna wara li Ġwanni ġi arrestat mar il-Galilea ixandar il-bxara tajba ta' Alla. U x'beda jgħid? Beda jgħid li affarijiet l-ewwel iż-żmien huwa mitmum, it-tieni is-saltna ta' Alla waslet, it-tielet indmu u emmnu fil-bxara tajba. It-tlieta li huma importanti ħafna għalina, aħna li qegħdin infittxu li nkunu dixxipli ta' dan Kristu. Ġesu Kristu sejħinna biex inkunu dixxipli. Waħda mill-ewwel affarijiet li Ġesu qal hi iż-żmien huwa mitmum. Għaliex Ġesu Kristu hekk dan ir-raġel li kien qiegħed qalb il-folla qal li iż-żmien huwa mitmum? Għaliex qiegħed iħabbar li iż-żmien wasal li m'hemmx għalfejn nistennew żmien ieħor għaliex? Għaliex ġrat ġrajja storika, fundamentali fejn hekk huwa il-Messija ġi u rnexxielu jirbaħ. Irnexxielu jirbaħ il-għadu, irnexxielu jidħol fil-mewt u erida l-mewt. U allura m'għandniex għalfejn nistennew assolutament żmien ieħor. Anzi, għax iż-żmien wasal, iż-żmien tal-milja wasal. Xi jfisser dan fil-ħajja tagħna semmija? Ifisser ħafna affarijiet. Ifisser l-ewwel nett li ż-żmien li qed ngħixu aħna huwa żmien prezzjuż. Huwa żmien jiġifieri fejn aħna qegħdin nilagħbu ħajjitna. Għaliex? Għaliex ovvjament il-ġenna teżisti u l-infern jeżisti. Huwa possibbli li anki jiena mmur l-infern. Għaliex huwa possibbli li jiena mmur l-infern? Għax jiena libera, għax li Alla tant teħobni li ħallini ħielsa. Ma għamilniex robot bħalma forsi jien nixtieq. Aħna nies li nibżgħu ħafna mill-libertà, nibżgħu ħafna nirriskjaw. Għax tkun liberu tfisser tirriskja. U aħna nibżgħu ħafna nirriskjaw. Nibżgħu naħsbu, nixtiequ li ħadd ieħor jaħseb għalina. Għax taħseb inti tirraġuna brasek u għad sottili ħafna. Allura lili u lilek Ġesu Kristu tant iħobbna għedna li għamilna liberi bil-possibilità jiġifieri li nistgħu nikkundannaw lilna nfusna. Imma nagħmlu kuraġġ għax huwa żmien prezzjuż. Għaliex? Għax huwa żmien mimli bir-rebħa ta' Ġesu Kristu. Nafu li Ġesu Kristu ġa attakka l-ferita, diġà attakka l-virus u l-virus rebħu anki jekk il-ferita għadha ma fiqitx għal kollox, però l-għadu ġie mirbuħ. Ix-xitan nafu li diġà tilef. Allura billi huwa żmien mimli rebħa huwa żmien biex aħna fih nistgħu ingawdu. Huwa żmien li bażikament jekk narfu nidħlu fih huwa żmien ta' ferħ. Huwa żmien ta' ġenna għax Kristu ġi u rebaħna għalih. Aħna rridu nagħtu kont tal-affarijiet li bihom stajna nieħdu pjaċir u ma ħadniex pjaċir bihom. Għax huwa żmien ta' rebħa u żmien mimli, allura importanti ħafna li narfu ingawdu minnu. U x'irridu nagħmlu sew biex aħna narfu ngawdu minnu?
Ekku din l-istorja li se ngħid ittina parix irridu nagħmlu. Isimgħuha. Ir-Rabbi Baruk darba kien qiegħed fis-suq tal-pjazza fejn kien hemm ħafna nies. U hemmhekk iltaqa' mal-profeta Elija. Il-profeta Elija tawwa il-messaġġier mis-sema u l-anġlu talla biex ingħidlek. U r-Rabbi Baruk qallu, fost dawn il-bnedmin kollha, hemm xi ħadd li se jkollu sem mid-dinja futura? U Elija wieġbu, jiddispjaċini li ħadd le. Dan ir-Rabbi baqa' skantat. Iktar tard ġew fis-suq tnejn min-nies u Elija kien jgħid lir-Rabbi Baruk, ara, dawk it-tnejn, dawk se jkollhom sehem bil-ħajja ta' dejjem. Allura r-Rabbi Baruk mar fuq dawn it-tnejn u saqsihom, x'inhuwa x-xogħol tagħkom? Huma qalulu, aħna buffi, meta naraw xi ħadd li huwa mdejjaq, aħna nferħuh. Meta naraw tnejn min-nies jiġġieldu, aħna nippruvaw nirrikonċiljawhom, nippruvaw naqduhom. Ekku eżis semmija, huwa il-ferħ, hija ir-rikonċiljazzjoni li huma biex ngħidlek il-karatteristiċi ta' dan iż-żmien li aħna fih qegħdin ngħixu. Il-ferħ, għax huwa żmien mimli rebħa u r-rikonċiljazzjoni għax ir-rebħa ta' Ġesu Kristu ovvjament x'ġabet. Għaqdet il-daw kollha li kienu mifrudin. Mela qed ngħixu fi żmien partikolari, fi żmien prezzjuż fejn aħna msejħin sabiex ingawdu, nipprofettaw minnu. Però fl-istess ħin tajjeb ma ninsewx li huwa żmien fejn qed nilagħbu ħajjitna. Allura importanti li nagħmel użu tajjeb minn dan iż-żmien. Forsi ġieli smajtu żmien jinqasam fi tlieta. Hemm iż-żmien tal-alloġġ ngħidlu jien tik, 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 iż-żmien minuta wara minuta. Hemm żmien ta' mument partikolari f'ħajjitna fejn hemm l-intervent ta' Alla, mument ta' deċiżjoni, pereżempju meta fil-każ tiegħi qed iva ħanidħol soru mal-Agostinjani u int li qed tisma' qed iva ħaniżżewweġ lil dak lil dik f'dik il-ġurnata. Jista' jkun ukoll da żmien fejn int qed tattendi xi rtir jew prayer meeting jew forsi kif qed tagħmel issa tisma' dan il-programm u kull programm ieħor li tisma' fuq Radio Marija u inti titlob lil Mulej biex f'dan il-prayer meeting jew b'dak il-programm issir fik dik it-turning point. Ikun mument fejn inti tidħol fiktar intimità miegħu. Imbagħad hemm iż-żmien etern meta aħna ngħidu għal dejjem ta' dejjem. Dawn it-tliet żminijiet huma żminijiet marbutin flimkien. Għaliex eżis semmija? Għaliex ovvjament il-mod kif jiena ngħix il-ħin tiegħi hawnhekk li semmejnieh żmien tal-alloġġ, dan sa jiddetermina naturalment il-ħajja futura tiegħi. Sa jiddetermina il-ħajja għal dejjem ta' dejjem tiegħi. Però dak li qiegħed jagħmel enfasi fuq llum hija li dan huwa żmien partikolari li jferraħna għaliex ir-rebħa diġà saret. Dik it-tama li ġiet maqtula fi Ġwanni l-Battista issa reġgħet twildet permezz ta' Ġesu Kristu b'tali mod li issa huwa żmien mimli tama. Is-saltna ta' Alla reġgħet bdiet tespandi u dan huwa il-pedament tat-tama tagħna, tal-ferħ u tal-fiduċja tagħna u ġveru. Aħna nafu li r-rebħa diġà hija tagħna. Il-post diġà huwa mħejja għalina. Issa però jiddependi u minni inniex semmur f'dan il-post. Dan xi jfisser għaliku għalija bħala nsara? Ifisser li allura la darba aħna nafu li l-battalja deċisiva diġà ġiet mirbuħa, allura huwa żmien għalina li napprofittaw, nisfruttaw għal maksimum il-konsegwenzi kollha ta' din ir-rebħa li diġà saret u nxandruha b'xi mod fost l-oħrajn. X'inhi tħabbira tagħna lill-oħrajn biex ngħidlek? It-tħabbira tagħna hija waħda li id-dnub mhux veru jagħmel in-nies ferħanin, imma l-uniku wieħed li jagħmel lin-nies ferħanin huwa Ġesu Kristu, għaliex huwa l-isbaħ wieħed, għaliex huwa l-aħjar, għaliex huwa l-arus, min sab lilu ikun sab kollox, għax min sab lilu ikun sab il-ħajja ta' dejjem.
Din hija tħabbira tagħna. Dan huwa żmien propizju eżis semmija biex inxandru propju din l-aħbar li huwa l-isbaħ wieħed li miegħu hemm il-ferħu li l-bot minnu hemm l-infern. Jgħidu xi jgħidu l-oħrajn, jemnuha jew ma jemnuhiex, jadduna bimġienen u jadduna kif jadduna. Imma aħna persważi li miegħu u miegħu biss hemm il-veru ferħ. Ekku eżis semmija jew permezz ta' din is-silta mużikali. Ngħidu lil mulej li għalkemm f'ħajjitna hemm momenti veru ta' skoraġġiment fejn taħseb li kollox huwa mitluf. Imma hemm ukoll ħafna iktar momenti ta' barkiet. Ejjew waqt din is-silta noddu dawn il-barkiet u tara kif nibqgħu sorpriżi b'dak kollu li l-mulej jagħmel magħna. Nisimgħu is-silta. Count your blessings. Eżis semmija, edna li din hija l-unika ħaġa li aħna nistgħu nwasslu li s-saltna talla hija aktar attrajenti mis-saltna ta' dlamijiet. Is-saltna talla hija ħafna isbaħ, hemm ħafna iktar ferħ, ħafna iktar tgawdija. U allura tindunaw kemm ix-xitan irnexxielu propju fid-dinja tal-lum, apparentement tal-inqas, jirbaħ taqbida. Għax il-gwerra ma rebaħiex, il-gwerra rebaħa Ġesu Kristu, imma huwa rnexxielu jirbaħ taqbida meta huwa jirnexxielu jikkonvinċi lin-nies li s-saltna ta' Alla hija dwejjaq, mentri s-saltna ta' dlamijiet tad-dinja hija ferħ. Fil-fatt ħafna nies jgħidulek le ma tarax tidħol soru, le ma tarax il-Knisja, il-Knisja kollha liġijiet. Ekku, ix-xitan irnexxielu jiżra dan is-suspett li taqdi lill-Alla huwa dwejjaq, mentri meta taqdi lid-dinja huwa ferħ. Imma fil-fatt kollox huwa bil-maqlub. Nittama hekk li din id-dawwa anki bil-mod il-mod taqa'. Mela tkun dixxiplu kont qed ngħid fisser tisfrutta għal maksimum ta' din ir-rebħa li diġà saret. Huwa żmien ukoll għalina li ma nibqgħux inkomplu sejrin bl-istess domandi tas-soltu għax aħna l-ħin kollu hekk x-xitan qiegħed jipprova jinsinwa dan id-dubju. Jekk Ġesu Kristu tassew qam, għaliex jeżisti tant ħażen fid-dinja, għaliex jeżisti tant ħażen ġewwa fija, għaliex jiena m'iniex kapaċi nibqa' fidila sal-aħħar, għaliex hemm tant djufija ġewwa fija. Ġesu Kristu qed jgħidlek le, ibdel il-mentalità tiegħek tirraġuna x'hekk. Hekk jirraġunaw dawk li huma kontrija, hekk jirraġunaw il-pagani. Intom ibqgħu sħaħ fil-fidi, emnu fl-aħbar it-tajba, ittamaw fija, jiena rbaħt id-dinja, ittamaw fija. Ma nistax jiena nkompli noqgħod il-ħin kollu nissuspetta f'Alla.
Forsi r-rebħa da mhijiex ovvja, għalhekk trid tittama, għalhekk trid temmen, imma importanti ħafna li aħna nintefgħu u nemnu klim Kristu u ma nkomplux niddubitaw minn ħaġa daqshekk ovvja biex ngħidlek li ż-żmien huwa mitmum, allura s-saltna ta' Alla waslet. Ekku x'inhi s-saltna ta' Alla? Is-saltna ta' Alla żissemmija huwa dak l-ispazju fejn Alla qiegħed isaltan, huwa spazju fejn Alla qiegħed jaħkem, huwa l-ispazju fik fejn Alla għandu irriedni fidejh. Għax is-saltna ta' Alla hija marbuta mal-kosmos, jiġifieri mad-dinja żgħira li hija int. Is-saltna ta' Alla huwa dak l-ispazju fejn il-mulej diġà qiegħed imexxi. Wasal iż-żmien jiġifieri li nistgħu nħalluh imexxina, nistgħu nħalluh joħloq spazju ġewwa fina. Is-saltna ta' Alla dak li qiegħda tipprova tagħmel, dak li qed jipprova jagħmel hu Kristu tagħna, u qed jipprova jippuxja ġewwa fina ħalli joħloq spazju għalih, ħalli huwa jkun jista' isaltan, ħalli huwa jkun jista' jkun il-mulej fejn huwa jkun jista' iqassam ir-rigali tiegħu gratis. Is-sigriet tal-gradwità eżissemmija hija s-saltna ta' Alla. X'jiġifieri gradwità? Huwa żmien ta' grazzja. X'jiġifieri grazzja? Grazzja ġifieri tgħix din l-imħabba, taraf li lilek Alla jħobbok full stop. Mhux għall-merti tiegħek, mhux għax għamilt xi ħaġa, imma sempliċiment iħobbok għax inti ibnu bintu, għax xarred demmu għalik li jitaxxaq juri l-ħnina tiegħu miegħek. Mhux kwistjoni ta' għax għamil daqstant, allura se jħobbni daqstant, le, iħobbni hekk kif jien, għax sempliċement iħobbni. Hija esperjenza li nittama lil mulej anki bil-mod itijilkom. U allura ekku, la darba żmien huwa mitmum, ekku la darba qegħdin ngħixu f'dan iż-żmien partikolari, la darba is-saltna ta' Alla waslet. Indmu u emminu fil-bxara tajba. Indmu, x'jiġifieri? Go beyond your mind. Mur li lem mill-loġika tagħkom. Morru lem mill-iskemi tas-soltu tagħkom. Idħlu f'mentalità oħra. Pereżempju waħda mill-affarijiet ta' mentalità oħra hija li tidħol fil-lum, mhux tipprogramma dejjem għall-għada jew toqgħod teqret fuq dak li ġara l-bieraħ. Tmur li lem mill-mentalità tiegħek, li taċċettak kif inti, għax forsi inti tixtieq ħafna li kieku inti qatt ma tidneb, qatt ma jitlalek, tixtieq ħafna inti li tgħix dejjem forsi bir-raġġiera fuq rasek. Le, go beyond your mentality. Ekku, indmu, ikkonvertu. Tikkonverti tfisser dak li Ġesu qal lil Nikodemu, terġa' tidħol fil-ġuf u titwielet mill-ġdid. Kif jista' jkun nerġa' nitwielet mill-ġdid, ġifieri? Jiġifieri ma tibqax handikappat. Il-bniedem bidnub huwa handikappat, huwa mostru. Tikkonverti jfisser terġa' tidħol fil-ġuf ħalli Alla jerġa' jagħmlek ġdid. Dan kif? Permezz tas-sagrament tar-rikonċiljazzjoni. Is-sagrament penitenzjali fejn Alla jerġa' jaqbdek int kif int handikappat. Idaħlek fil-ġuf tal-ħnina tiegħu u jerġa' joħorġok ġdida. Ħaġa li jebda ma tista' tagħmel hux veru. Imma Alla dan eżissemmija jista' jagħmlu. Dan ifisser tikkonverti, tagħti permezz lill-Alla li jerġa' jidaħlek fil-ġuf taħlina tiegħu ħalli jerġa' jibnik mill-ġdid. Mhux isewwik, mhux jirranġak imma jagħmel kollox ġdid. Għalhekk il-Kristjaneżmu jemmen, mhux jemmen biss, huwa fad dan li huwa possibbli li wieħed jinbidel. Huwa possibbli li wieħed jinbidel mela le, forsi kellkom il-possibilità li tiltaqgħu ma' nies li nbidlu totalment. Jien naf uħud, naf il-ħajja tagħhom kif kienet, naf li ma' sitwazzjoni kien iż-żwieġ tagħhom, naf il-problemi li kellhom. Illum qegħdin jagħtu ħajjithom għal Ġesu Kristu, l-istess problemi u diffikultajiet, però jiena rajt kif Alla tassew kapaċi
idaħħalna fil-ġuf tal-ħnina tiegħu u jerġa' jagħmilna ġodda. Itina l-kapaċità li naħfru, li ninfetħu għal-ħajja, li ninqasmu għall-oħrajn, jinxut ta' ħafna persuni li bil-grazzja ta' Alla u forsi anki biftit għajnuna, rajtom jinbidlu letteralment, saru iktar jixbħu lill-imgħallem mingħajr ma huma jindunaw għax dak li jagħmel Alla. Alla qatt ma jħallik tinduna. Huma jaħsbu li l-ħajja tagħhom għadha diżastru, però le, qed isiru nies verament sbieħ quddiem Alla. Induna mela jint li qed tisma' u jifhem li jeħtieġ terġa' tidħol fil-ġuf u temmen iktar fil-bxara tajba. X'jiġifieri temmen fil-bxara tajba? Ġifieri qiegħed l-eruq tiegħek hemmhekk fuq l-artal, afda f'din il-bxara, quddiem din il-kelma imħabbra llum. Għandek għażla int. Jew tgħid li dan huwa kollu ħolm, ma jistax ikun li jiena ninbidel. Jew inti temmen ekku f'din l-aħbar, ekku tafda li Alla kapaċi jagħmel minnek kapolavur. Tafda li Alla huwa dak il-miġnun li għadu jemmen li kapaċi jagħmel minnek qaddisa. L-għażla qiegħda fidejk. Nawguralek li tiddeċidi mill-aktar fis. Insellem lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek.